Għat nħossu li biex l-investigazzjoni tisiru aħjar jagħmel sens li jkun hemm ta' speċi ta' task force ta' persuni ta' entitajiet oħrajn li huma relatati mal-reat per se fuq per DIR fuq employment jista' jkunu daw il-persuni jista' jirriżulta lek li m'hemmx traffikar, imma hemm breaches tal-employment regulations. L-Avukat Ġenerali u kollhom bord għal-pariri legali, Identity Malta li tipproċessa. Jiġifieri sar ir-reat evolva u peress li evolva aħna rridu nadigwaw ruħna. Saħaq dan l-Assistent Kummissarju Dennis Tewma li kien wieħed mill-kelliema f'konferenza li nżammet f'lukanda ewlenija f'San Ġiljan fil-jum dinji kontra traffikar tal-bnedmin bit-tema tislima lil dawk li jagħtu l-ewwel għajnuna. Tewma enfasizza li l-assistenza minn entitajiet oħrajn hi meħtieġa biex tissaħħaħ l-effiċjenza tal-investigazzjoni tar-reat. Filwaqt li spjega aktar dwar ix-xogħol li tagħmel l-iskwadra ta' kontra l-vizzji f'każi bħal dawn. Jista' jkollna informazzjoni li pereżempju f'massaġġ parler jew f'xi flet qed issir esploitazzjoni ta' natura sesswali normalment ta' persuni. Ix-xogħol tagħna jkun mhux naqbdu mmorru hemm inħabtu ovvjament aħna nagħmlu l-investigazzjonijiet tagħna biex nippruvaw nivverifikaw jekk dik l-informazzjoni hix veritiera jew le. Xi kultant tkun veritiera, xi kultant ikun hemm min irid iħammeġ il-terzi persuni, allura rridu noqogħdu ħafna attenti biex ma niġux użati. Kelliem oħra fil-konferenza kienet Karla Camilleri, avukat fih dan il-Fondazzjoni Aditus, li talbet għal-bidla fil-mod kif jinħarġu l-permessi tax-xogħol għax dan hu kontrollat esklusivament minn min ħaddem. Bil-ħaddiem għajla jkun involut. Trid tinbidel il-metodu ta' kif jinħarġu daw il-permessi, pereżempju jistgħu jinħarġu general permit li tista' taħdem ma' Malta għal sena. U bat tista' tibdel impjieg jekk inti qed tiġi exploited, pereżempju affarijiet hekk. Dawn il-kontrolli qed ixekklu lill-vittma milli jirrapporta, bil-konsegwenza li malli dan jispiċċa bla dokumenti ikun aktar diffiċli għal laqdiet bħal Aditus biex jinterċettawhom. Peress li hemm ħafna stigma, peress li huma jibżgħu ħafna mill-awtoritajiet, jibżgħu li jiġu deportati għax forsi m'għandhomx il-permessi. Ġifieri huwa diffiċli ħafna, naħseb iktar huwa issue ta' awareness raising għall-vittmi u anke għan-nies li jaħdmu magħhom. Il-konferenza kienet organizzata mill-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali li laqgħet flimkien għadd ta' kelliema fosthom id-Dipartiment tax-Xogħol u Relazzjonijiet Industrijali kif koll l-Aġenzija ta' Refuġjati fih dan in-Nazzjonijiet Uniti li huma fuq quddiem net fil-ġlieda kontra traffikar tal-bnedmin.